Jien Sister Teresa nsellim li kun il-eka l-programm ieħor Aqde fil-barra fil-fond il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, illum għandna silta li saġġejja lilek u lili nidħlu fil-profond ta' qalbna. U fl-imkien ma' Omna Marija jekk li nixtieq nistidina tiġi fostna biżjed qawwa llum. U anki bħas-soltu fl-imkien ma' dan Ġesu tagħna li waqt li qed jitkellem f'din is-silta li se nirriflettu fuq llum jixtieqna nagħmlu attenzjoni kbira għal dak li jrid jgħallimna. Ekku nitolbu fl-imkien ma' Marija l-Ispirtu Qaddis biex il-lezzju divina tagħna tal-lum noħorġu minna b'deċiżjoni li nixtiequ nkunu tassew dak li se jitlob minna dan Ġesu tagħna. Iva Ġesu illum fis-silta minn San Mattew kapitlu 5 versi 13 sa 16 se nisimgħu isemmi frażi importanti ħafna li tatina dawl fuq kif għandha tkun il-Knisja. Fuqna il-Knisja mhux il-ġebel imma l-poplu intu jien. Ġesu jgħid intom id-dawl tad-dinja, intom il-melħ tal-art. Dawn huma żewġ eżempji jew xbijat mill-aqwa biex tagħti d-dawl bozza ċkejkna li tieħu spazju daqs naqra hija biżżejjed biex iddawwa l-kamra bi spazju eluf ta' drabi ikbar minnha. Jiġifieri mhux il-kobor li jgħod imma l-qawwa tad-dawl li joħroġ minnha. Jekk ikollok grupp żgħar jiġifieri ta' nies li jgħaddu minn fidi għal fidi sakemm ikollhom l-Ispirtu ta' Kristu jammar fihom, kapaċi jaqilbu l-ambjent ta' madwarhom ta' taħt fuq, anke jekk ikunu ftit fin-numru. Bħalma bozza ċkejkna kapaċi ddawwa l-kamra kbira u tagħti servizz lin-nies li jkun hemm fiha biex ikunu jistgħu jsibu l-bieb u joħorġu minnha mingħajr tfixkil. Anke l-melħ huwa sinjal qawwi. Fil-borma jkun hemm minn kull tip ta' ħaxix, imma waħdu ma jkollux toma, idduq il-minestra u tgħid li ma ġietx tajba, anki jekk min għamilha jkun dam ħafna ħin biex isajjara. Imma itfala ftit melħ ftit ħafna u l-borma tinbidel, kollox jieħu toma. Ħadd ma jgħid kemm hu tajjeb il-melħ, imma huwa l-melħ li jkun għamel xogħlu. Hekk ukoll il-Knisja. Kristu qatt ma ħolhom tali n-nies kollha tad-dinja jkunu fil-Knisja, għal Kristu n-numru ma jgħodx u għad-dawl li joħroġ mill-Knisja li jgħod u t-toma li tagħti għax id-dinja tilfet it-toma tagħha minħabba dnub. Imma Alla jrid isalva d-dinja iva, irid permezz tiegħek u tiegħi isalva lil kull bniedem. Iridna nkunu dawl qawwi fid-dlam. Qed jitlobna eżis semmija l-mulej li nkunu il-melħ tal-art. Il-melħ hux veru huwa dak li jħares mit-taħsir, isaffi u anki jagħti t-toma. Fil-Bibja wkoll dan il-melħ huwa sinjal tal-patt li Alla kien għamel mal-poplu ludi. L-insara jien u jien tal-hekk għandna nkunu dawk li nagħtu sens lil din il-ħajja. Ħajja li mhijiex il-ħajja eterna, ħajja li tgħaddi. Imma waqt li nkunu għaw f'din il-ħajja rridu ntuha it-toma it-tajba kif qed jgħidilna dan Ġesu tagħna. Issa naraw kif tan infhemkom il-qudiem. Rridu nkunu sinjal tal-patt bejn Alla u l-bnedmin. Jien u int rridu nkunu wkoll dawl tad-dinja. Biex nagħmlu dawn, rridu ngħixu f'Ġesu u bħal Ġesu li bħala l-iben Alla magħmul bniedem huwa kien verament id-dawl tad-dinja ħadem u kif nafu ħadem b'saħħtu kollha għall-glorja tal-Missier. Ejjew flimkien nisimgħu s-silta mill-Vanġelu ta' San Mattew għedna kapitlu 5 versi 13 sa 16. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, ara din id-darba mhux folla imma qed ikellem lid-dixxipli. U forsi tgħiduli mela din mhux għalina sister. Iva semmija, din tal-lum is-silta mit-taħdita ta' fuq il-muntanja fejn insibu l-programm tal-ħajja nisranija. Tajjeb hekk neħdu drawwa li meta nkunu qed nisimgħu xi silta mill-Vanġelu, immorru u naqraw ftit versi ta' qabel is-silta.
Ek tifhem, iżjed ġiel lil Ġesu biex iwassal din l-aħbar it-tajba li qed ikellimna fuq llum. Nafu li Ġesu beda jdur mal-Galileja kollha, jgħallem u jfejjaq kull mart. Il-fama tiegħu bdiet tinxteret u ġmiegħi kbar ta' nies kienet qed tiġri warajh. Kif ra dik il-ġemgħa Ġesu tela fuq il-muntanja u fetaħ fommu biex jallimhom u beda jgħidilhom imberkin il-foqra f'qalbhom għax għalihom hi s-saltna. Dawk li huma mniktin għax jitfarġu u baqa' sejjer isemmi il-beatitudnijiet. Imbagħad Ġesu kompla bis-silta li qed nirriflettu llum. Għalhekk nistgħu ngħidu li kliem Ġesu llum jgħod għal kull nisrani, mhux biss għall-apostli u d-dixxipli fi żmien Ġesu. Iżda kull min hu imsieħeb ma' Kristu irid ikun il-melħ tal-art u id-dawl tad-dinja. Ara Ġesu x'qallhom. Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas hux veru ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt il-kejl, iżda fuq l-imnara, u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Issa attenzjoni eżis semmija, għax dan li ġej u importanti ferm. Dan qed jgħidu lili u lilek li llum qed tisma' din il-kelma. Isimgħu se jgħidilna. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Ekku, il-kelma talla li qed tiġi mtennija lilna llum tiġi eżatt wara s-silta tal-beatitudnijiet. Meta kont qiegħda nimmedita waħdi hekk din is-silta u qrajt Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Qed tkosux meta toqgħod taħseb ftit fuq min kellu qudiemu Ġesu meta qal dan il-kliem. Hekk li ġalni niskanta bil-ħlewwa ta' dan li mgħallem. Min kienu dawn id-dixxipli? Kienu sajjieda nies sempliċi, imma Ġesu iħares lihom bl-għajnejn ta' Alla. U għalhekk l-affermazzjoni tiegħu naslu biex nifhmuha għax hija konsegwenza tal-beatitudnijiet. U jrid propju ifisser u jgħid lid-dixxipli u llum lili u lilek. Jekk intom tkunu fqar fl-ispirtu, jekk tkunu b'qalbkom ħelwa, jekk tkunu safja f'qalbkom, jekk turu ħniena, intom tkunu verament il-melħ tal-art u id-dawl tad-dinja. U biex nifhmu aħjar dawn iġbijat tal-melħ u id-dawl, tajjeb inżommu quddiem għajnejna li l-liġi tal-Lut kienet trid li jitpoġġa ftit melħ fuq kull offerta li tingħata lil Alla bħala sinjal tal-patt. Mela ma kull offerta lil Alla kien jitpoġġa ftit melħ bħala sinjal. Id-dawl imbagħad kien għall-poplu ta' Iżrael is-simbolu tar-rivelazzjoni messjanika, jiġifieri li tirbaħ fuq id-dlamijiet tal-paganeżmu. L-insara, il-poplu ġdid ta' Iżrael, jirċievu missjoni li tolqot lill-bnedmin kollha. Iva dawn bil-fidi u bl-imħabba jistgħu imexxu fit-triq it-tajba, jikkonsagraw u jgħallmu lill-ġens tal-bnedmin biex jagħmel il-frott. Aħna li mamdin kollha eżis semmija ninsabu fost id-dixxipli u aħna msejħin biex insiru simgħuha sew. Aħna msejħin biex insiru vanġelu ħaj fid-dinja. Kif? Permezz ta' ħajja qaddisa aħna nistgħu nagħtu toma lill-ambjenti differenti li niffrekwentaw u nħarsuhom mit-taħsir kif jagħmel il-melħ u nwasslu d-dawl ta' dan Kristu tagħna bix-xhieda tal-imħabba ġenwina. Imma jekk aħna l-insara nitilfu t-toma tal-melħ u nitfu id-dawl tal-preżenza tagħna, nitilfu l-kapaċità li din tista' tagħmel differenza. Imma kemm sabiħa
Eżis semmija din il-missjoni li jafdalna fidejna dan il-mulej. Missjoni li nagħtu d-dawl id-dinja. Hija missjoni li kull wieħed u waħda minna għandu. I missjoni verament sabiħa. Hija wkoll ħaġa floka li nżommu ħaj id-dawl li rċevejna minn Ġesu, li nieħdu ħsibu nżommu ħaj. In-Nisrani għandu jkun persuna li tixħet id-dawl, li tġib id-dawl, li dejjem kull ħin tagħti dan id-dawl ta' Kristu. Dawl li mhux tiegħu, imma li hu rigal ta' Alla, rigal ta' Ġesu ibnu, u aħna nafu li nġorru fina dan id-dawl issa, jekk jienu int nitfu dan id-dawl, ħajjitna ma jkollix sens. U hawn nixtieq nifqu ftit sekondi, nirriflettu waqt din il-lezzju divina u nsaqsu lilna nfusna. Jien kif qed ngħixu dan id-dawl li qed jitlob minni Ġesu? Bħal mużbieħ mixawl jew bħal mużbieħ mitfi? Bil-mużbieħ mixawl qawwi jridna nkunu dan Ġesu tagħna. Nitolbu lil dan li Mgħallem tagħna biex itina dan id-dawl tiegħu ħalli nadduh lill-oħrajn. Mużbieħ mixawl dejjem. Din hija l-vokazzjoni nisranija tagħna semmija, nimxu dejjem il-qudiem bid-dawl ta' Ġesu. Iva, nilqgħu din l-istedina li qed jitlob minna Ġesu illum, inkunu id-dawl tad-dinja u l-melħ tal-art, sinjali umli, it-tnejn li huma jingħataw għas-servizz tal-oħrajn. Anzi, jmutu għall-oħrajn, jinħlew biex l-oħrajn jgħixu. Ejja neħdu l-bozza li ddawwal il-kamra u tatina servizz ta' dawl. Waqt li d-dawwal qiegħda tinħela qiegħda titlef ħajjita u lanqas ħadd ma jagħti wisq kasa. Il-meħ li jintefa' fil-burma irid jinħal, jintemm u jisparixxi biex jagħmel xogħlu. Ħadd ma jgħid kemm hu tajjeb il-melħ, imma kemm ġie tajjeb l-ikel. Il-fidi li rċevejna jien u int fil-magħmudija żgħira daqs żerrija trid tikber u tagħmel minni u minnek dan il-bniedem li jinħela hu għall-oħrajn, li jagħti servizz bla ma jistenna l-applaws, anzi jitlef ħajtu, jagħti ħajtu waqt li jaqdi lil ta' madwaru, kif dejjem għamel il-mulej tagħna. Sintendi dan imur kontra n-natura u Alla biss li jikkonverti l-qalb tiegħi u tiegħek għal servizz bħal dan. Nitolbuh il-mulej itina hekk dan id-don ta' servizz li disgrazzjatament servizz bħal dan idarras il-ħafna. Eżis semmija, daqsi tafu li jitlellix tas-suċċess, tal-fama, laċ li tieħu rikompens minant il-bnedmin u mhux minant Alla daħal fostna wkoll. Anki fl-istorja tal-Knisja nsibu nies li Alla qegħdhom hemm biex ikunu melħ li jagħti toma imma l-melħ tagħhom qata'. Kif qalilna Ġesu fil-Vanġelu li qed nirriflettu fuq illum. Il-melħ tiegħi jinsaqsik. Qata? Nirrifletti ftit. Il-melħ tafa x'jaqta għax il-bniedem jiġbed leħ flok jagħti lil ieħor. Il-melħ jaqta u jsir bla toma għax il-bniedem jama wara tlellix ta' din il-ħajja li tgħaddi. Għalxiex inkunu tajbin jien u int, jekk ma nibqgħux indawlu u nagħtu toma, għalxiex inkunu tajbin, għal xejn. Lanqas jista' d-dawl jinħeba. Id-dawl mhux qiegħed hemm biex jinħeba, il-mużbieħ li jdawwal kif ukoll il-bozza jitpoġġew fil-għoli biex idawlu l-kamra kollha, id-dinja kollha. Dan hu xogħol il-Knisja. Tinsewx meta ngħidu l-Knisja, mhux il-ġebel, il-Knisja hija il-poplu inklużi jien u int. Sabiħ id-dawl, imma min se jgħid il-bozza sabiħa? Eżis semmija, ifmuha tajjeb din importanti. L-umiltà hija l-libsa qaddisa li biha oġbu jlibbes Alla lil dawk li jridu jaqduh. L-umiltà. Nifqu ftit eżis semmija biex nisimgħu silta mużikali fejn dan il-mulej tagħna se jagħmlilna kuraġġ u anki weda li hu se jkun
Maħna dejjem, nimxu warajh u l-unika triq li d-dawwa l-ħajti. Nitolbuh waqt li nisimaw is-silta ħalli jimburġana bid-dawl qaddis tiegħu ħalli nkunu nistgħu inxerduh madwarna u fuq l-oħrajn. Nisimaw din is-silta sabiħa. He is delight. Jesus, wherever he will lead me. I'm gonna follow Jesus all the way. I'm gonna follow Jesus, wherever he will lead me. I'm gonna follow Jesus all the way. He is the light that breaks through the darkness. Follow his lead and light it up, light it up. Jesus will guide us through every dark time. Follow his lead and light it up, light up the world. Eżis semmija. Ejjew inkobru nirriflettu ftit dwar it-tema tad-dawlu l-melħ. Alla jażel nies biex idawlu u jagħtu toma. Għax Alla jħobb id-dinja u jinsab fi gwerra f'taqtija tal-għaġeb kontra l-ispirtu tal-ħażen li jrid jeqret lil kull maħluq. Aħna nistgħu naraw dan l-ispirtu tal-ħażen jaħdem bi bżulija kbira madwarna. Pajjiżi sħaħ ċaħdu lil Kristu u kif nafu hemm ħafna ukoll f'pajjiżna llum. Dawn għandhom ideali oħra, valuri oħra. Il-familja hi taħt assedju minn liġijiet dejjem ġejjin waħda wara l-oħra. Ma baqa' xejn sagru, xejn sejf. U jekk tiddefendi l-valuri li dejjem kellna, jgħiduk li int antika. Iva zissemmija, il-bniedem qed joħloq Babilonja ġdida u mhux jinduna. Qed tinqered kultura u ħadd mu jagħti każ. Fl-egoizmu tiegħu il-bniedem iħambaq li ħin kollu fuq id-drittijiet tiegħu u qed jeqret il-ġid komuni tas-soċjetà tiegħu. Imma l-ġust, il-bniedem skont il-qalb ta' Alla, jiddi bħal dawl qalb id-dlam. Dan hu l-bniedem li mhux ħsibu fuq id-drittijiet tiegħu imma iħoss għall-ieħor għax it-tama tiegħu hija fil-mulej u jaf min qed jafda u allura ma jibżax. Jaf li Alla hu fidil, anke jekk għal żmien twil jiskot. Qalbu qawwija fil-mulej li jagħtih is-saħħa biex jinsa lilu nnifsu u jgħin lill-fqir li dejjem issibu fil-qrib. Dak li jimpressjona lid-dinja li jagħmel ħoss li hu popolari huwa dak li hu b'saħħtu li dejjem jirbaħ u jirnexxi dejjem mixi l-qudiem
huwa jsir però dan idolu ta' ħafna, isir Alla minn għalih. Dan huwa dnub li seħ fil-ġnien tal-Eden, huwa l-kilba li taħkimna il-kol b'xi mod jew ieħor eżis semmija. Taħkimna il-kilba kultant, il-bżonn li nkunu xi ħadd billi nirnexxu u nikbru. Iżda dak li jagħti s-saħħa lid-dinja eżis semmija jaf iżomm wifqa fija u fik mhux il-kburija imma is-skiet, il-falliment, id-djufija tal-umli. Din hija kontradizzjoni tal-aġeb. Id-dinja titbellaħ quddiem sultan li jwaqqaf imperu marell u ma tindunax li s-saħħa vera tal-univers hija moħbija fi bniedem imsallab fuq salib, majjar u fallut. Lil dawk li jrid jagħmel minnhom dawlu melħ Alla jsajjarhom fil-forġa tas-salib. Għalhekk li l-istorja tiegħek int li qed tisma' hi qaddisa. Jekk tinsab għaddej min-nar tal-prova, għamel il-qalb għax Alla qed jifforma bniedem matur minnek, bniedem mill-aħjar fl-aħjar ta' żmienu, bniedem li hu melħ li jagħti toma lit-taħsir ta' madwaru. In-nisran jeżissejja mhux xiboli. Le, iżda dajjef, ġarra li tixxaqqaq malajr, imma fija hemm moħbi teżor, u dan it-teżor minnu l-Ażiż Mgħallem tagħna, Ġesu, li qiegħed fostna ikellimna. Għalhekk nagħmlu l-qalb la fina hemm din il-moħba prezzjuża li fija jinsab it-teżor, Kristu li hu kontinwament miegħi u miegħek hija aħbar li għandna nużuha eżis semmija. Nippruvaw inkunu melħ tal-art kif qed jitlob minna dan li Mgħallem tagħna. Il-melħ li jagħti toma u jippreserva mit-taħsir u simbolu tafu ta' xiex? Simbolu tal-erf u tas-sagrifiċċju. In-nisrani jkun melħ li jagħti toma meta jgħix il-beatitudnijiet li semmejna u l-valuri evanġeliċi. Il-valur u l-effett tal-melħ joħorġu meta dan jinħall u jsir xejn. In-nisrani jienu wint flimkien mas-saċerdoti u daw kollha li jmexxu imsejħin biex ikollna dan l-erf. Irridu nkunu tant konvinti mit-talim li tallimna u ħaddanna palma huma l-prinċipi, valuri umani u evanġeliċi. Li nkunu kapaċi nagħtu ħajjitna lihom, bekk nkunu fi żgur li qed nimitaw lill Mgħallem tagħna Ġesu. Fis-silta li qed nirriflettu fuq allum qaltilna, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu l-imluħa tiegħu. Għal xejn iżjed bu tajjeb ħlif biex jintrema barra u jintrefess min-nies. Ekku eżis semmija. Jien u int ma nibqgħux effettivi anke jekk nibqgħu nifrekwentaw il-Knisja ta' jekk ma jkollniex fina l-istess sentimenti li kienu fl-Mgħallem tagħna, Kristu Ġesu, sentimenti ta' ħniena, ħlewwa, imħabba, maħfra. Jekk ma neżerċitawx dan kollu, ma nistgħux inwasslu it-toma ta' Ġesu. Għalilna ċar, intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ fuq l-imnara. U hekk idawwa lil kull min ikun fid-dar. Ifisser, jekk jien imħabba l-mistħija jew frott in-nuqqas ta' kuraġġ jew nuqqas ta' konvinzjoni, nagħmel minn kollox biex indabbar rasi u nara kif nagħmel biex impoġġi lili nnifsi sew, nafu x'veru li dawn mhumiex il-karatteristiċi tan-nisrani veru li hu msejjaħ biex ikun melħ u dawl fuq muntanja u fuq l-imnara. Nafu li x-xema biex tixel u id-dawwa lil min ikun fid-dar trid tiċċaħħad minna nfisha u tinħela, tinħaraq. L-istess il-melħ eżis semmija u eżempju ċar ta' kif għandha tkun lotja totali tad-dixxiplu ta' Kristu li hu msejjaħ biex jimxi warajh. Id-dixxiplu ma jistax jagħti minn dak li m'għandux, jagħti biss il-frott tal-esperjenza tiegħu ma' dan Kristu.
jaqdef fil-fond miegħu biex jakkwista l-frott tat-talim, is-sentimenti u l-attività li jkun ħa waqt li miexi tul it-triq imħaddan ma' dan il-mulej. Hekk għandu jiddi quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emil tajjeb tagħkom. Meta l-emil tad-dixxiplu jaqbel mal-konvinzjoni tiegħu, ikun hemm koerenza. Dan iservi biex ikun dawl għall-oħrajn u juri triq li twassal għand il-missier. Nitolbu flimkien eżis semmija hekk lil dan il-mulej u ngħidulu, int biss tista' iġġeddidni mulej biex nerġa' nsilmerħ tal-art u dawl tad-dinja, xhieda ħajja tiegħek fost kulħadd, mingħajrek naċċetta l-medjokrità, nikkontenta bix-xejn insir bla sens u bla siwi veru. Mulej, jekk illum tistaqsini x'irridek tagħmilli, taf x'inwieġbek? Inwieġbek bla tlaqliq li terġa' tagħtini mluħiti li tqanqal fija spiritu ġdid, min enerġija fejjieda. Enni mulej lili u lil dawn is-semmija li nkunu xhieda umli u fidili tiegħek. Naqsmu mal-oħrajn l-għana li tajt lilna, ngħinu lill-oħrajn ifaħru lilek. Ġeddet nitolbuk mulej fina il-konvinzjoni u l-entużjażmu. Nixtieq insellem lilek u nirringrazzjak tal-li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.